Quddiem il-fatt li kull persuna f'Malta għawdex qed tħoss l-impatt tal-overpopulation li kienet riżultat ta' mudell ekonomiku bbażat fuq il-kwantità u mhux il-kwalità. U quddiem il-fatt li kull ħin tal-ġurnata it-traffiku qed ikun iġġamjat u li dan qed iwassal għal impatt negattiv fuq is-saħħa tan-nies. Il-Ministru Giulia Farrugia Portelli, responsabbli mill-wellbeing taċ-ċittadini, qalet biss li s-soċjetà qatt ma tista' tkun sana 100%. Din id-dikjarazzjoni saret fit-tmiem konferenza tal-aħbarijiet li indirizzat mal-Ministru Stefan Zrinzo Azzopardi. Il-traffiku hija waħda minn dawk l-sfidi li l-budget isemmi wkoll u numru ta' soluzzjonijiet li l-Ministru għat-trasport ser ikun jgħat jindirizza propju u jħabbar kif diġà għamel fil-jiem li għaddew. Tixwieġibni jekk hux soċjetà sana jew le hemm Ministru. Soċjetà ma tista' qatt tkun sana 100%. Intant Netnews staqsa wkoll lill-Ministru Stefan Zrinzo Azzopardi dwar il-viżjoni 2050 li l-Gvern beda jsemmi fl-aħħar jiem. Viżjoni li se tkun qed issir mill-barranin. Turija ċara li l-Prim Ministru Roberta Bela mhux vera qed jisma' l-karba tan-nies u lest joqgħod fuq il-konsulenti barranin. Ħalli nagħtu din il-viżjoni li minna se jgawdu kull min qiegħed illum u min qed tiġi għadha. L-esperti barrani ma ġibniex Ministru taqbel li titolbu l-għajnuna tagħhom. Jiena ngħid illi aħna rridu naraw li jkollna l-aħjar soluzzjonijiet u l-Gvern huwa kommess illi kull min jista' jagħti kontribut se jkun qed jagħti kontribut. Kliem li bieħed jimplika li l-aqwa servizz il-poplu Malti Wawċi jista' jingħata biss bl-esperti barranin.